F'dawn l-aħħar sentejn inħolqu 12,000 impjieg ġdid, jiġifieri medja ta' 16 il-post tax-xogħol kuljum. Dan ifisser li f'din il-leġislatura l-Gvern ħoloq iktar postijiet tax-xogħol minn kemm ħoloq gvern preċedenti f'5 snin. Saħaq dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt intervista fuq One Radio il-ħadd filgħodu. Żieda ta' 12,000 impjieg f'dawn fl-ewwel sentejn. Iktar minn 16 il-job ġdid kuljum. Din hija rata biex ngħidu hekk enormi bi ftit li xejn preċedent jekk inħarsu lejn għawdex 760 job ġdid f'għawdex. Pratikament taħrat l-ammonti li kienu jiġu irreġistrati qabel. Al kontrarju tal-impressjoni li qed tipprova tagħti l-Oppożizzjoni, din iż-żieda ma kienx riżultat ta' żieda fl-impjiegi mal-Gvern. Tantu hekk li f'din il-leġislatura l-ammont ta' nies impjegati mal-Gvern naqsu minn 26.7% għal 26.2%. Joseph Muscat sostna li din iż-żieda fil-ħolqien tax-xogħol kienet frott pjan strateġiku tal-Gvern u l-investiment li kiseb pajjiżna f'din il-leġislatura. Ma dawn ma waqgħux mis-sema. Dawn ġew għax ħadna deċiżjonijiet u anke deċiżjonijiet li konna kritikati fuqhom. Kemm konna kritikati fuq id-deċiżjoni pereżempju li ndaħlu l-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Parti minn dawn il-jobs huma m'hemmx dubju minħabba tkabbir ekonomiku illi ġej mill-inqas minħabba l-interess li qed jinħoloq f'pajjiżna mill-programm ta' ċittadinanza f'investiment. Iżda mhijiex biss ir-rata impjiegi li tinteressa l-Gvern. It-titjib fil-kundizzjonijiet tal-postijiet tax-xogħol huma aspetti ieħor li l-Gvern qed jaħdem fuqha. Fil-fatt il-Prim Ministru sostna li f'dawn l-aħħar sentejn sar progress fil-ġlieda kontra l-prekarjat. Nies li huma qiegħda għataw nies li jaħdmu bil-prekarjat avolja jien kull xahar jkellmuni nies li qegħdin bil-prekarjat u li issa daħlu kuntratti ġodda. U għalhekk raw titjib fil-kundizzjonijiet tagħhom kien hemm minżdied anke €2 fis-sija. Minħabba fek, issa kellna l-aħħar kontratti tal-carers, issa fadal tas-securities f'ċertu postijiet, imma mixin il-qoddim. Iżda dawn ir-riżultati huma biss il-bidu ta' triq ta' suċċess ekonomiku f'pajjiżna. U dan kien rikonoxxut mhux biss mill-Gvern iżda minn istituzzjonijiet internazzjonali, bl-aħħar wieħed ikun id-bassir pożittiv ta' Standard & Poor's. Aħna ħanibqgħu nkunu ambizzjużi li nieħdu d-deċiżjonijiet illi hemm bżonn li nieħdu. D-differenza l-kbira bejn dan il-Gvern u l-Gvern ta' qabel huwa li dan huwa gvern li ma jikkuntentax ruħu li jkun average imma li jrid l-aħjar għall-ekonomija u għan-nies ta' pajjiżna